Fil-katekesi tagħna llum eżistej ser inkomplu nirriflettu ftit dwar hekk l-Ispirtu Santu fit-tagħlim ta' Ġesu. Hekk tal-aħħar qed nieħu hekk diversi sentenzi milli Ġesu jgħidilna dwar l-Ispirtu Santu. Min iktar minn Ġesu eżistej innifsu jista' jurina min hu l-Ispirtu Qattis ta' Alla. Jekk Ġesu eżistej xtaq illi jitkellem tant dwar l-Ispirtu Santu, sinjalli verament l-Ispirtu tal-Alla huwa persuna tassew importanti fil-ħajja tagħna. U rajna diversi affarijiet li il-mulej Ġesu għalinna dwar l-Ispirtu. Hekk rajna li kif l-Ispirtu Santu għaddon ta' Ġesu x'xtat, tkellimna fuq il-weda li Ġesu għamilna ħarġifu l-Ispirtu, rajna l-bżonn li nitolbu għaddon tal-Ispirtu, rajna li Ġesu għalinna li hemm bżonn nitwildu mill-ġdid mill-Ispirtu Santu. Illum ħankomplu naraw sentenzi oħrajn. San Mattew, kapitlu 28 minn vers 19-20, għandna il-mument meta Ġesu jibgħat l-apostli bil-missjoni tagħhom fid-dinja kollha. U jgħidulhom hekk: morru mela għamlu d-dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U għara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Hawnhekk eżistijej f'din il-formola trinitarja ngħidula Ġesu jibatna biex namdu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Għaskop tal-katekżi tagħna llum nixtieq nieqaf fuq il-fatt li l-Ispirtu Santu huwa mpoġġi l-istess mal-Missier u mal-Iben. U hawnhekk allura għandna l-istqarrija tal-Knisja illi qed turina it-twemmin tagħha fid-divinità tal-Ispirtu Santu. Qed turina li l-viżjoni vera ta' Alla huwa Alla Missier, Alla Iben, Alla Spirtu Qattis. L-Ispirtu Santu huwa Alla. Forsi ngħidu hekk, nemnuha bil-moħħ tagħna. L-Ispirtu Santu huwa Alla. Imma dan taf xi jfisser? Ifisser li aħna fil-mawmudija nilqgħu il dan Alla li jiġi jammar fina. Aħna ngħidu għax jgħidilna San Pawlek ukoll li ġisimna huwa tempju tal-Ispirtu Santu. Ġismek int tempju ta' Alla. Alla jammar fik. Fik. Ġewwa fik. Fl-Ispirtu tiegħek jammar l-Ispirtu ta' Alla. Dan eżisti mhux sempliċement kliem. Min minnkom għamel l-esperjenza tal-Ispirtu Santu jaf xi ġifieri li tesperjenza l-Ispirtu tal-Alla jammar ġewwa fik. Aħna nitkellmu mill-ħajja spiritwali. Żgur ismajnija dina, il-ħajja spiritwali, ma l-ħajja spiritwali x'inhi? Xi drabi jekk ma nafx taħ żbaljat, ma xultant ikolli l-idea illi għal ħafna nies il-ħajja spiritwali hija li jiena nitlob, hija li jiena mmur il-qudies, li jiena nsum, nitlob ir-rużarju, naqra l-Bibja, ngħid il-vista l-Ġesu sakramentat, il-vija sakra, l-ħajja spiritwali. Ċertament dawn huma. Però l-ħajja spiritwali fis-sens profond nisrani mhix li jiena nagħmel affarijiet spiritwali, affarijiet li jmissu ir-ruħ tiegħi. Allura l-affarijiet spiritwali dawk li semmejt mhux li niekol, mhux nimur jogging, mhux li norqod, dak kif isuma l-ġisem tiegħi. L-prattika reliġjuża. Għal ħafna naħseb jien l-ħajja spiritwali tfisser hekk il-prattika reliġjuża. Però fil-fond il-ħajja spiritwali ma tfissirx hekk. Il-ħajja spiritwali tfisser il-ħajja tal-Ispiritu Santu ġewwa fija. Hija l-ħajja fl-Ispiritu Santu. Il-ħajja nisranija hija ħajja fl-Ispiritu Santu. U allura il-prattika reliġjuża ċertament li għandha rol fiha. Però trid daħħalna
f'realtà ħafna profonda ġewwa fija. Jien kif ngħix ma' dan l-Ispirtu li jammar fija. Konvinti li fik tammar persuna li hu l-Ispirtu Santu li għandu r-rieda tiegħu, li għandu l-intelligenza tiegħu, li għandu l-emozzjonijiet tiegħu. Konvinti aħna illi fina tammar persuna ħajja. Ħajja. Konvinti int li jista' u għandu jkollok relazzjoni mal-Ispirtu Santu. Tkellmu ikelmek, tgħix fih, tgħix miegħu. Hekk jiena l-Ispirtu Santu eżisti, hekk inħobb insejjaħlu il-kumpann inseparabbli tiegħi. Dak illi huwa miegħi u inseparabbli. Il-ħin kollu. U kemm sabiħa nista' ndur lejh kull ħin u kull mument. Dan huwa Alla. Ħaġa oħra eżistijej hekk il-moħra li għatina Ġesu dwar l-Ispirtu Santu. F'San Ġwan kapitlu 3 vers 8 jgħidek ir-riħ fejn irid jonfoħ tisma' ħossu imma ma tafx mnejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Meta aħna eżistijej naċċettaw il-Ġesu fil-ħajja tagħna, Ġesu mhux biss jaħfrilna dnubietna, mhux biss allura isalvana, imma Ġesu irid ukoll jimlina, jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Allura aħna nitwildu mill-ġdid. Issa Ġesu qed jgħidilna, meta aħna nitwildu mill-ġdid dan il-mod, aħna insiru bħal l-Ispirtu. Ir-riħ fejn irid jonfoħ, ir-riħ li hu simbolu tal-Ispirtu. Tisma' ħossu ma tafx mejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Fil-fatti anke meta l-Ispirtu Santu jinżel fuq l-Apostli għandna żewġ fenomeni li huma l-ilsna tan-nar u r-riħ, il-ħoss tar-riħ qawwi. U hawnhekk għandna eżisti din il-libertà lura. Ir-riħ huwa liberu. Ir-riħ ma tistax taraħ. Għax xi ħadd minnkom ra r-riħ. Għax xi ħadd minnkom qabad ir-riħ u poġġih f'xi basket. Interessanti, dawn ma nistgħux nagħmluhom dwar ir-riħ. La nistgħu narawh ir-riħ. U laqqas nistgħu nikkontenuh. Naqbad u nidħal nagħmel ġo basket. Ħanaqbad ftit riħ u nagħmlu ġo vażun, ġo buqqar. Ma tistax. Però r-riħ tista' tara l-effetti tiegħu meta tħares lejn il-baħar taraħ kif qed iċċaqlaq il-baħar, meta tħares lejn is-siġar, tar lejn il-waraq, tara l-asafar li jintelqu mar-riħ u li jkompli jmexxihom meta qegħdin itiru. Mela ir-riħ ma narawx però inħossu l-effetti tiegħu anke aħna fuqna. U din hija talima kbira li Ġesu qed jagħtina eżistijej. L-Ispirtu Santu aħna forsi ma narawx u ma nistgħux naqfluh ġagaġġa, ma nistgħux naqfluh. Però l-Ispirtu Santu nħossuh u naraw l-effetti tiegħu. Din hija esperjenza eżistijej. Ir-riħ nista' ndum inkellmek dwaru kemm irrid. U nista' ngħidlek il-kurrenti tal-arja kif jaħdmu xi kkawżah, etc. Imma biex tifhmu tagħmel l-esperjenza tiegħu. Ir-riħ daqwa siffa. Ir-riħ daqqa jven b'mod qawwi. Ir-riħ daqwa tromba. U hekk l-Ispirtu Santu eżistijej. Daqwa siffa ħelwa, ġentilezza, daqqa jiġib ċerta qawwa, daqqa b'qawwa kbira aktar mis-soltu, daqqa jrid irjiet jaqla kull maw. Ekku l-Ispirtu Santu eżistijej. Il-ħaġa li aħna rridu nkunu liberi bħall-Ispirtu u mal-Ispirtu u fl-Ispirtu biex inkunu ħilsa għal moviment tal-Ispirtu ġewwa fina. Aħna ħafna drabi. Sfortunatament dak li jgħid San Stefnu lil-Lut, intom dejjem irreżistejtu l-Ispirtu Santu. Xi drabi aħna eżisti anke fil-Knisja, anke fil-mixja tagħna, anke fil-ħajja tagħna bħala saċerdoti reliġjużi, fil-komunitajiet tagħna, fil-movimenti, fil-qadiet, fil-parroċċi. Xi drabi aħna nirreżistu
il-ħidma tal-Ispirtu Santu. Għaliex aħna għandna l-pjanijiet tagħna lesti, maħniex liberi li nwarbu l-pjan tagħna. Xi drabi aħna niġu l-sira tal-istess pjanijiet tagħna, tal-istess idejat tagħna. U jekk inti f'nofs il-pjan tiegħek, f'nofs il-mixja tiegħek, l-Ispirtu nebħek b'xi ħaġa oħra, inti daqshekk liberu li tista' titlaq dak li qed tagħmel biex tagħmel dak li l-Ispirtu qed jurik, ċertament dan ifisser disċerniment. Persuna eżisti li jiena tolqotni ħafna fuq dan hija Madre Teresa, kol smajna biha. Il-fatt li din kienet soru tal-Loreto. U għarfet li l-Ispirtu kienet isejħilha biex titlaq minn soru tal-Loreto u tibda komunità ġdida. Taħsbu li kien faċli għal Madre Teresa li tgħix dil-libertà tal-Ispirtu? Ma kienx, istess tgħid li ma kienx faċli tħalli l-komunità tal-Loreto biex tibda il-missjonarji tal-karità. Però hekk għandna persuna li turina xiġifieri tkun liberu fl-Ispirtu. Aħna għandna din libertà eżistija jekk l-Ispirtu Alla jurina li għandna bżonn nibdlu xi ħaġa fil-parroċċja, li għandna bżonn nibdlu xi ħaġa fil-mod kif ngħixu l-ħajja reliġjuża, li jurik li għandek tibdel il-mod kif qed tgħix iż-żwieġ tiegħek, li jurik l-Ispirtu Santu li hemm bżonn tibdel il-mod kif qed tevanġelizza. Aħna għandna din il-libertà li nsegwu l-Ispirtu jew nibżaw ngħixu fl-insigurtà tal-libertà. Għaliex fil-fatti jekk irridu ngħixu l-libertà tal-Ispirtu rridu nkunu ħafna insikuri, rridu nindependu minnu. Li mhix faċli u mhix ċajta. Però Ġesu qed jgħidilna min jitwieled mill-ġdid mill-Ispirtu Santu hekk isir. Persuna ħilsa, persuna libera. Ara ftit jekk l-Ispirtu Alla timbuttak għal ċerta libertà, għal ċerta bidliet, forsi bidliet radikali, tibsax iċċedi. Hemm prezz xi tħallas hija waħdi. But it's worth it. U worth it għax dak li għamil l-Ispirtu Santu mbagħad naraw il-frott tiegħu. Naraw il-mirakli tiegħu. Dak li nagħmlu aħna eżistijaj, dak li jgħid San Pawl, dak li twilet mill-ġisem u ġisem, u dak li twilet mill-Ispirtu u Spirtu. Jekk inħallu l-ħidma tal-Ispirtu b'mod ġenwin, b'mod awtentiku taħdem fina, aħna nifjurixxu il-Knisja tisbieħ u tkun mhux dak li d-dinja trida tkun, imma dak li Kristu irida tkun. Ħaġa oħra eżistijaj illi Ġesu jgħidilna dwar l-Ispirtu Santu, Ġwanni kapitlu 6 vers 63, John 6:63. Jgħidilna u l-Ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa l-xejn. Il-kliem li jinettilkom huwa Spirtu u ħajja. L-Ispirtu Santu jagħti l-ħajja eżistijaj. Dina narawha eżistijaj anke fil-ktib tal-profeta Ezekiel, meta l-profeta darba kellu din il-viżjoni li jara skos Adam mejtin u jitlob l-Ispirtu jiġi u jagħti dak li hu mejjed jerġa' jagħtih il-ħajja. San Pawl jgħidilna li kien l-Ispirtu Santu l-qajjem il-ġisem mejjed ta' Ġesu mill-mewt. L-Ispirtu Santu huwa the-resurrection power, huwa l-qawwa ta' riżurrezzjoni. L-Ispirtu Santu għandu l-qawwa li jagħti l-ħajja fejn hemm il-mewt. Din hemmnu aħna. Kieku aħna din hemmnu eżistijaj. Żewġ affarijiet. Kieku fejn hemm il-mewt ngħidu hemm il-mewt. Aħna nalgazz ngħidu isma' ċerti affarijiet fil-parroċċja tagħna huma mejtin. ċerti affarijiet f'aħer il-ġuż huma mejtin. ċerti affarijiet fil-ħajja tiegħi bħala saċerdot huma mejta, ċerti affarijiet fil-ħajja iż-żwieġ tiegħi huma mejtin. ċerti affarijiet fil-ħajja tal-familja tiegħi huma mejtin, ċerti affarijiet fil-laqgħa tat-talb tiegħi huma mejtin. Qiegħed ċerta mewt. Però mhux biex noqgħod nikkundanna u naqta' qalbi fiha. Jekk nammetti li hemm il-mewt, ikolli l-ftuħ bħala nisrani li l-Ispirtu jista' jirxoxta mill-ġdid, jagħti ħajja fejn hemm il-mewt. Aħna ma nistgħux nagħtu l-ħajja dak li hu mejjed. U xi drabi dan huwa żball kbir li aħna qegħdin nagħmlu. Li hemm affarijiet li huma mejtin, skaduti, outdated, m'għadhomx jgħoddu,
U aħna rridu nippruvaw nżommuhom ħajjin. Flok inħallu l-Ispirtu jagħti l-ħajja hu. U naħlu ħafna enerġiji fil-mixja tagħna personali, individwali, komunitarja, ħajja konsagrata, parroċċi. Naħlu ħafna ħin u enerġiji f'dak li hu mejjed flok ninfetħu għal ħajja li rid jagħti l-Ispirtu. Naħlu dnub. U supervja profonda. Għandna bżonn umiltà. Li ninfetħu għal dak li l-Ispirtu iritu għal ħajja li hu irid jagħti. Li ċerta li l-Ispirtu irid jagħti l-ħajja. Ejjew mmorru fejn aħna ċerti. Ejjew ninfetħu dan ifisser li nkunu nista' talb li nisimgħu bis-serjetà, li nirriskjaw. Maħniex dejjem ċerti minn dak li l-Ispirtu li tagħmel fil-ħajja tagħna, m'għandniex xi hotline dirett mal aħna, ma jimpurtax ma nirriskjaw b'tfal iż-żgħar. Nagħmlu discerniment tagħna. Ma nibżawx inħarsu lejn ir-realtà kif inhi. Ma nibżawx nitolbu. Mulej ibgħat l-Ispirtu tiegħek għati ħajja mill-ġdid. Is-saċerdozzu tiegħi, il-ħajja reliġjuża, il-komunità parrokjali, il-prayer group tiegħi, il-familja, żwieġ u x'inhu. Ejjew nammettu li għandna bżonn l-Ispirtu li jagħti l-ħajja u ma nibqgħux neqrdu u mejta fil-mewt tagħna. Jalla tiegħi hekk inkomplu kelma min irid, imma dan li Ġesu qed jgħidilna dwar il-bżonn tal-Ispirtu Santu. Jekk daw il-katekiżijiet iservu biex tiftħu qalbkom iktar għall-Ispirtu, biex tixxenqu iktar għalih, titolbuh u tħalluh jaħdem fikom ikun laħqu l-iskop tagħhom, għax il-Knisja bekk tiċċeddet u bagħad ġdid fl-Ispirtu illi għandna bżonn. Jalla nkomplu niftu qalbna għal dan l-Ispirtu eżisti li kif rajna llum huwa Alla, dan l-Ispirtu li rridu nħalluh fil-libertà tiegħu biex jagħti anke l-libertà lilna, u dan l-Ispirtu li rrid jagħti il-ħajja fil-ħajja tagħna.